Fuq ix-xandir nazzjonali l-kellim tal-oppożizzjoni għall-intern Beppe Fenekadami ma rridx ikkundanna lil Jason Azzopardi li anki bħala avukat fetaħ kwerela biex jitfa' soldat il-ħabs wara li akkużhom b'attentat taqtil ta' immigranti. Għal darba darbtejn Beppe Fenekadami ddefenda lil Jason Azzopardi u saħansitra rid jgħid li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ma mhix dak li kienet jgħid il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri fuq l-istess programm Realtà. Jiġifieri li Jason Azzopardi fetaħ kwerela biex jitfa' is-soldat il-ħabs. Jason Azzopardi m'għamilx dan illi qed tajt inti. Ġibtek, Jason Azzopardi m'għamilx dak li qed tajt inti. Allura qed tarġa' qiegħed tikdeb. Jiena stidintek. Beppe Fenekadami ma rridx lanqas jiskuża ruħu tal-atteġġjament li ħadet l-oppożizzjoni fil-konfront tas-soldati. Għaliex ħadu dil-azzjoni kontrihom? Għaliex ħadu azzjoni kontrihom? Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li fil-viċin ħafna l-membri tal-korpi dixxiplinati se jkunu qed jirċievu l-vaċin għal COVID-19. Fil-jiem li ġejjin ser jitħabbar meta li huwa fil-viċin ħafna li l-korpi dixxiplinati tagħna ser jiġu mlaqmin mill-vaċċin tal-COVID. Hemm programm tajjeb ħafna mill-awtoritajiet tas-saħħa illi allura fil-ġimgħat li ġejjin fil-viċin ħafna il-ħaddiema kollha tal-korpi dixxiplinati ħajbdew jiġu mlaqmin. Dwar il-preżenza tal-virus fil-ħabs li l-Ministru għall-Intern qal li n-numru ta' dawk infettati sa mill-bidu tal-pandemija huwa inqas minn 1% tal-popolazzjoni fil-ħabs, saħa iżda li l-oppożizzjoni tat parir differenti. Però x'kien il-parir ta' Beppe Fenekadami u tal-Partit Nazzjonalista Lili fil-bidu tal-pandemija? Jiftħilhom il-bieb. Dak kien il-parir tiegħu. Intant id-diskussjoni fil-programm kienet anki fuq ir-riżultati li kiseb pajjiżna fl-aħħar sena f'rapport li ħareġ dwar il-kriminalità. Il-Ministru għall-Intern qal li fil-pandemija kien hemm biża' li ċertu kriminalità setet tiżdied iżda din fil-fatt naqset u pajjiżna huwa wieħed mill-aktar siguri. Hawnhekk issemma l-proġett tal-Pulizija fil-komunità estiż fit-12 lokalità u kif dan se jkun estiż f'lokaltajiet ta' sfida bħalma huma il-Marsa u l-Ħamrun. Fakkar kif illum il-Korp tal-Pulizija joffri servizzi ġodda speċjalizzati fosthom billi anke għandu professjonisti biex jindirizzaw il-pjaga tal-vjolenza domestika. Għal il-korpi dixxiplinati qed jiġu mamra iżjed u qed isir investiment fir-riżors uman tal-korpi u llum in-nefqa tal-Gvern fil-korpi dixxiplinati hija 6 darbiet iżjed mill-aħħar budget ta' Gvern Nazzjonalista fl-2012. Il-Ministru għall-Intern kien mistoqsi dwar meta se jintlaħaq ftehim kollettiv għal titjib fil-kundizzjoni tax-xogħol tal-gwardjani u l-ħaddiema tal-ħabs. Hawnhekk qal li wara li riċentament intlaħaq ftehim anke mal-Armata u l-Protezzjoni Ċivili fejn il-ħaddiema bdew jaħdmu 40 siegħa fil-ġimgħa u jitħallsu tal-overtime fil-waqt li jkollhom dritt jissieħbu f'union u jkollhom polza tal-assigurazzjoni, il-Ministru Camilleri tal-kelma li fil-viċin se jintlaħaq ftehim għal ħaddiema tal-ħabs. Bħalissa hemm negozjati ma' dawn il-ħaddiema mal-union li tirrappreżenthom, dritt ta' union li tom dan il-Gvern. Id-diskussjonijiet huma avvanzati fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qed nerġgħu fil-jiem li ġejjin, ħankunu qed nerġgħu npoġġu bil-qeda magħhom fuq sabiex niddiskutu dan il-pakkett u jien nagħtihom il-kelma illi bl-istess mod kif tajt il-kelma li ħaddieħor nagħti il-kelma lilhom li ser nkunu qed nagħlqu ftehim kollettiv magħhom ukoll. Intant fil-programm saret referenza għal numri rekord ta' rilokazzjoni tal-immigranti u kif il-proċess ta' ripatrijazzjoni għal dawk li ma ħaqhomx ażil huwa wieħed diffiċli iżda pajjiżna tirnexxielu wkoll jibgħat lura migranti li ma ħaqhomx protezzjoni. Il-Ministru għall-Intern qal ukoll qed isir l-infurzar biex kulħadd jimxi mal-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa u fl-aħħar 3 xhur tas-sena l-oħra ingħataw ma' 6,000 multa relatati mal-imxija.